ċifri li għandu fidejh TVM News juru li hemm aktar minn 10,100 votant li għamlu dikjarazzjoni mal-Kummissjoni Elettorali illi nhar is-Sibt 8 ta' Ġunju ser ikunu msefrin jew rikoverati fis-sptar u għalhekk talbu biex jivvutaw fl-ewwel ta' Ġunju kemm għall-Parlament Ewropew u anke għall-Kunsili Lokali tagħhom. Il-maġġoranza assoluta għamlu din id-dikjarazzjoni minħabba safar. Sorsi qrib il-proċess elettorali qalu li l-ammont kbir ta' votanti li għamlu dikjarazzjoni biex jipparteċipaw fl-elezzjoni bikrija tas-Sibt l-ewwel ta' Ġunju huma dovuti l-aktar minħabba li l-elezzjoni ser taħbad fit-tmiem il-ġimgħa li jibda b'festa pubblika u għalhekk ideali għal ftit jiem ta' btala barra l-pajjiż. Żidu jgħidu li fattur ieħor li inkoraġġixxa għal dawn il-votanti biex jivvutaw hija l-emenda fil-liġi li għaddiet din is-sena u li neħħiet il-bżonn li biex votanti jieħu sehem f'elezzjoni bikrija irid imur jieħu ġurament qabel fl-uffiċċju elettorali. Minflok ġiet introdotta dikjarazzjoni li timtela online. Għalhekk minflok darbtejn il-votant irid jinqala darba biss biex jivvota. Fl-elezzjoni bikrija tas-Sibt l-ewwel ta' Ġunju, votanti irreġistrati Malta se jivvotaw fil-kumpless tal-att tal-voti in-Naxxar u dawk irreġistrati Għawdex se jivvotaw fil-farm sperimentali tal-Gvern fix-Xewkija. Min barra dawn l-10,100 votant, is-Sibt l-ewwel ta' Ġunju se jivvotaw ukoll residenti ta' San Vincenz de Paul u ta' diversi djar tal-anzjani, ir-residenti tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin li għandhom dritt tal-vot, il-11 membru li jiffurmaw il-Kummissjoni Elettorali u l-assistenti kummissjonari elettorali involuti fit-tieni votazzjoni bikrija, dik ta' tlieta li ġej, meta jivvotaw il-Pulizija u l-assistenti kummissjonari l-oħra illi s-Sibt ser ikunu fil-postijiet tal-votazzjoni.